Bord ta' inkjesta Franċiż naqas milli jsib kawża ovvja tal-inċident drammatiku li seħħ f'Ottubru tas-sena li għaddiet meta ħames Franċiżi tilfu ħajjithom traġikament wara li ajruplan li kienu fuqu iġġarraf qrib ir-runway ftit wara tluħ tiegħu mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. L-ajruplan Franċiż kien Malta fuq operazzjoni ta' sorveljanza f'isem il-Gvern Franċiż kontra traffikar illegali fil-Mediterran. Rapport tal-Bureau tas-Sigurtaà u l-Inċidenti tal-Ajru ta' Franza, magħrufa bħala BDR, qal li l-ajruplan telaq b'mod normali fis-7:19 minuta, iżda m'għadamx aktar minn 10 sekondi fl-ajru hekk kif der jixxaqleb fuq naħa waħda u jaqa' minn għoli ta' madwar 130 metru il-bogħod mir-runway fi triq fuq in-naħa ta' Ħal Safi. It-tifrik tal-ajruplan tal-għamla Fairchild Metroliner Mark III deru mxerdin madwar 30 metru l-bogħod mill-post fejn waqa' l-ajruplan illi sar ballun ta' nar. Il-katavri tal-ħames tirġiel instabu qalb it-tifrik. Fir-rapport jingħad li 3 vetturi tat-tifi tan-nar waslu fuq il-post f'2 minuti u 40 sekonda u n-nar intefa' f'45 sekonda, jiġifieri 3 minuti u 25 sekonda wara l-impatt. Għalkemm l-ajruplan ma kienx magħmar bil-kaxxa sewda, l-inċident ġie rekordjat xorta waħda fuq il-kameras tas-Sigurtaà tal-Ajruport wara li tieħdu wkoll immaġini mir-radar. Il-bord ta' inkjesta mill-investigazzjonijiet tiegħu fuq il-fdalijiet tal-ajruplan f'hangar fil-Mosta ġimgħa wara l-inċident. Fit-tmun tal-ajruplan kien hemm bdot ta' 30 sena illi ġab il-liċenzja fl-2014. Ir-rapport jgħid li dakinhar it-temp kien sabiħ bi ftit riħ u b'viżibilità tajba. Ingħad li fil-ħin tal-impatt wieħed mill-iskrejjen kien qed jaħdem b'mod normali. Il-bord eskluda li seta' kien hemm xi problema bis-sit tal-bdot, iżda nnota li l-viżjoni tiegħu setet kienet xi ftit ristretta. Żied jingħad li ma kien hemm l-ebda torbulanza jew sinjal ta' xi għasafar jew oġġetti li setgħu laqtu l-ajruplan. Ingħad li l-uniku fattur li seta' wassal għall-inċident kien li l-pilota seta' tilef xi ftit id-dawl minħabba x-xemx li daħlet fil-kabina, iżda l-bord qal li dan waħdu ma setax jikkawża l-inċident. Ir-rapport jgħid li l-investigazzjonijiet dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin wara li ġew irrestawrati xi dokumenti li kienu abbord l-ajruplan waqt li qed janalizzaw ukoll il-bidliet illi saru fuq l-ajruplan. Ir-rapport mhux jeskludi t-tiġrif tal-ajruplan illi seta' ġie kkawżat minn ħsara mekkanika jew żball uman. Ir-rapport jagħmilha ċara wkoll li l-inkjesta saret biex tistabbilixxi l-kawża tal-inċident u biex tħejji ta' rakkomandazzjonijiet u mhux biex titfa' il-ħtija fuq xi ħadd.